Kumpanija privata li tipproduċi l-ikel fosthom il-ħobs naqset miljun basket tal-plastik mis-suq. Dan permezz ta' inizjattiva ambjentali li ħadet b'mod volontarju din il-kumpanija fil-ħobs dal-Malti qed tinbih f'borża l-karti minn flok tal-plastik. Dan intqal waqt żjara li jagħmel f'wieħed mill-ħwienet tal-Maple il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia. F'Birkirkara il-Ministru Farrugia spjega fil-konsumaturi u n-negozji huma parti kruċjali fit-tranzazzjoni ekoloġika li l-Gvern qed jixpruna f'pajjiżna. Id-Direttur tal-Maple Sebastian De Bono ħabbar kif bħalissa il-kumpanija għaddeja bl-istudju sabiex fi żmien li ġej il-ħobż tal-Malti tibda tingħata f'basket ta' drab li jista' jibqa' jintuża. Huwa suġġett tal-qalbna ħafna, aħna nħossuna responsabbli ħafna li l-ambjent iridu ntuħ l-attenzjoni tagħna. Hemm sentejn ilu bdejna dan il-proġett u għadna d-dejjin bih. Bdejna billi neħħejna miljun borza tal-plastik fiċ-ċirkolazzjoni tas-suq. Illum il-ħsieb huwa li neqilbu ħafna iktar, kif semma l-Ministru wkoll libna issa wkoll għall-borza ta' drab. Min naħa tiegħu il-Ministru Aron Farrugia semma wkoll kif bħalissa għaddej xogħol biex aktar tard din is-sena tiġi implementata l-miżura imħabbra fil-budget li permezz tagħha aktar ħwienet jallokaw spazji sabiex ibiegħu prodotti alternattivi għall-plastik. Huwa fakkar f'miżura oħra li ddaħlet kontra l-użu ta' darba tal-plastik. Gvern f'Jannar li għadda introduċa ben fuq l-importazzjoni ta' single-use plastics illi issa mbagħad toħodna għal Jannar li ġej wara l-ben ikun fuq is-sales ta' single-use plastics biex bekk ineħħu dawn il-mezzi li mhux sostenibbli miċ-ċirkolazzjoni.